Sinjuri għawekka għaddejna għal diklija s-seba tiġrija tal program għal dar boħra bħal dawn l t tiġrijiet din hija il-klassi. Gold infatti hija rabaħit f'dan il-programm minn seba il għandna għal din il-klassi għawek bil-numru wieħed ikun għamidek l 2 dream tul-got li tal-għamad li għamdana bil-numru 4 bazzar of the Gets, 5 għajen Deġinej bil-numru 6 Biset seba Vangis Kanskot, 8 Clovis Montaval, disa venale, 10 Boston Wiesel bil-numru 11 Firejack Deviet, u 12 Enerize Flash debutanta, għawek f'din l-etġi għedin naraw il-bidu tajjeb għal dak li huwa għajen Deġinej u għajen Deġinej minn dak li huwa il zimellim li jimdana li mur wara dar il-lider għawek kumbat għanna l Vanġiskan Scott li naqat ma dawn ta' u d-dim ma' naħda barra fil-mikxuf dawn segwiti minn naħa taħħom minn dak li juwa mek rodnigat per mezz ta' Dream Turgo il-ma naħa ta' baratijaw għandu l-Zar of the Gets komplu bat b'dawk li juma zwimer oħrajn fostom għamidek l land fuq u dim jider il-li propju Charles de Giorgio il-li zom il-kmant ta' din il-tiġri jemmek per mezz ta' għawek għajen De deġine jizimel li kellu l-opportunità li jirba f'din il-pozizjoni fuq u d-dim u għalek intenzjonat li jirrezisti jemmek l-attakki ta' Vangis Scott li jimdana izom postu għara dar il-leader un Dream Turgo ta' Rodnigat jara javvanzaw zbim għal oħrajn fostom Man laħa ta' barra tijaw em waraħ Amide Klerland ta' Michael Ellul, komplu bat jaffanzaw emmek zwimel oħrajn fostom għanna l-dak li juwa emmek il-zimel bil-numru 9 propju venale li man ta' barra tijaw jara emmek l-NRIZE Flash kif ukoll zwimel oħrajn fostom għanna u lil l biex rebiċbek din il-fazi tal-tijrija jider il-manna l-ebda ċaqli minn dawk li juma il-parteċipanti għawek fejn. you <laughs> dajn dajġinej kompli izom il-lead għal dak li Charles De d-ġorġon f'dika l ordni parteċipanti oħra illi fostom umma vanġis għanskottu li jemdana li komplu isegu għawek fit-tini tirat pozizjoni minn Dream Turgo u Zarov Degetz Amide Klerland, Biset, Enerize Flesh u Venale bat l-axar pozizjoniet għal FireJack devjet kif ukoll Boston Wise L u Clovis Montavalle kif dawn il li komplu.

javvanzaw għawek għal-dawn laħart mimmit metru ta' din il-tiġrija, għajen deġinej et fil-veloċita, mux qed jirrispondu respondu tan ta' naħat ta' -na barra, biex bekk ikun lijem d li, li kompli jisegwi fit-tini pozizjoni minn Dream Turgo, jen għala Amideclerland bat-tak saħtu għawek għal Michael ellu li stess jgħamel venale li jn-eċilu minn Alpi traffiku kollu għammek fidrit tal faċċata biex issa jattakka lil l-Dani għajen deġinej jemmek venale li jimdana u propju Dream Turgo, Clovis Montafallu kol għati prova javvanza għawek f'din il-fazi tal-tiġrija minn dawk li juma emmek il-Zimel B7 kif kol Firejack Deviet meta dawn il-Zimel Dehlin fil-dritta finali għajn deġinej għandu l-attakki fuq minn Amide Klerland u dak li juwa venale manna barra prova javvanza u kol Dream Turgo, finalment għajn deġinej għati nesċilu jikonsolida il tijaw madwar 3 li jiet il vantaġġ Turgo go li nizel b fl-axar fazi da dini t-ġrija, pero finalment ikun għajn deġinej li jizom tul vantaċ fuq l-avversarji u johroċ rebija għawek mill l-istess dream turgo venale Clovis Montaval u Lerland Klerland li għajnietom jaqsmu l-pjazzamenti tawara, skużawni, il-li bekk jati u koll ċans il-li jġru il-semifinali ta' dan il-Bavaria Championship, għarżu ta' Klassi Gold. ċal De Giorgio li għadu kem ħareċ rebbib dan iż-żime l-ajin ċal ċali ajin tlet t-ġrijiet, tlet rebbħiet, mill-lum jibda pala favorit, għarreb ta' din t-ġrija b'numru tajib mort mill-ewel fuq u dim u kontrollajt t-trikolla. Ftaħna, ftaħna tajib enormi u moġi zime attakkani ħatna għakedda, moġi zime raġakku il matriq u baqa sa' kem marra t-ġrija. Zimel li rajni jirbaħ fuq distanza 1640 metru, fuq distanza 2140 metru il-lum anki fit-tul juriku koll distanza ma' d-dej Le, le, ta' jider zimel faċ li enormi Nemmen fit-tul kiku kollu f numru mux tajjeb t-parkja, nemmen li kem kem maħjar. Nifraħ ċal għal din il-rebħan firħu l-sidin ta' dan iż zimel bin numru 5 għajn de għinej li għadu kem ħareċ rebbiħ f'din s-sebba fil-program tal-lum. il, fil tal il komplement tal-rizultat jara fit-tine post li numru 2 Dream Turgo, Go, mis juqmen min Rodni Gat, fit post li numru disa Venale, mis juqmen min Paulu Galia, il-raba post għan numru 8 Clovis Montaval, mis juqmen Marvik Buġeja, u jikwalifika għas-semifinali, il-numru 1 Amidek Lerland, mis juqmen Michael Ellu.